Il-paċi miegħek. Toninu ma setax jorqod, imma kellu xkwiet. Fil-kamra l-oħra kien hemm rieqed ħuh Pawlu li miegħu kellu ġlieda minn dawk il-kbar. Forsi kieku Toninu qam u mar talab skuża lil Pawlu kien isib il-paċi. Imma Toninu kien superf u qal u iva mingħajru ngħaddi xorta waħda. Filgħodu Toninu qam buġieħ ta' ras. Waqt li kienu qed jieħdu l-breakfast, Pawlu tbissimlu ħalli jagħmlu ħbieb. Imma minflok tbissimlu lura, Toninu taħ ħarsa kera. Qal f'qalbu issa tara x'namillu. Fl-iskola Toninu lanqas seta' joqgħod attent, kollox ġie ħażin. F'kull ħaġa beda jwaħħal f'Pawlu. Dakinhar lanqas jiekol ma kellu aptit, imma il-mama kienet taf kif se tirranġa kollox. Il-ħadd waqt il-quddiesa Toninu sab ruħu ħdejn Pawlu. Mhux b'kombinazzjoni. Il-mama riedet li joqogħdu ma' ġenb xulxin. Kliem xejn bejniethom. La Toninu u lanqas Pawlu ma ħarsu lejn wiċċ xulxin. Wassal il-ħin biex il-qassis jgħid lin-nies ħalli jagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-mama ħarset lejn it-tfal u b'min kbejja tat daqqa żgħira lil Toninu biex tagħmillu kuraġġ ħalli jagħti l-paċi lil Pawlu. U hekk għamel. Qal lil Pawlu, waslet il-paċi miegħek. Il-paċi miegħek. Iż-żewġ aħwa mhux biss ħadu bidejn xulxin imma għanqu lil xulxin. U Toninu reġa' beda jħossu ferħan, żgur li bil-lejl raqad fil-paċi u kuntent. It-tagħlima tal-istorja. Ġieli ħassejtek bħal Toninu meta iġġieliet ma' xi ħadd u ma rridx tgħidlu sori biex b'hekk terġgħu tagħmlu ħbieb. Niftakru f'wiċċ Ġesu kemm kien sabiħ meta lill-Apostli qalilhom il-paċi magħkom biex meta aħna nagħtu l-paċi lil xulxin nagħtuha minn qalbna. Dan jidher minn kif nitbissmu waħda sabiħa lil xulxin. Bit-tislima tal-paċi inkunu qed nilestu biex nirċievu fina lil Ġesu. Ferħanin li aħna ħbieb ma' kulħadd.